Kont dwar il-COVID. Għajna dejjem bit-testjar tagħna u l-bira ħamilna 3,523 tests u minn dawn irriżultaw 129 new cases. Bekk it-total ta' tests permezz tal-PCR li għamilna sa issa huwa ta' 355,515. Kenna wkoll 67 persuni li fiqu mill-COVID u it-total ta' nies li fiqu issa huwa ta' 4,832. Sfortunatament komplejna iktar mwiet matul din il-ġimgħa bekk issa it-total ta' mwiet li kellna kien ta' 73 persuna u allura t-total ta' każijiet li għandna bħalissa attivi huwa ta' 1,988. Dan ix-xejra ta' nies li qegħdin ikunu pożittivi bil-COVID qiegħed jidher ukoll ċar bin-numru ta' każijiet li qed ikollhom bżonn il-kura fl-isptarijiet tagħna. Infatti fl-isptarijiet għandna bħalissa total ta' 176, għandna 14 persuna li qiegħed fl-Intensive Care Unit ta' Mater Dei. Fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei għandna 11 persuna. F'Mater Dei fil-kumplament tal-wards attrezzati għal COVID għandna 32, Boffa għandna 28, St. Thomas Hospital għandna 18, Karen Grek għandna 2 pazjenti attivi, il-Good Samaritan li huwa wkoll issa attrezzat biex jieħu ħsieb in-nies COVID ukoll hemmhekk għandna 59 persuna. Mount Carmel għandna 7 u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għandna 5 persuni. It-total ta' każijiet tal-COVID bħalma konna qegħdin ukoll nħabbru baqgħu propju tilajn il-fuq bħalma qegħdin taraw u hawnhekk qegħdin naraw li jekk tħares lejn it-total ta' każijiet li kien qed ikollna in-numru tagħna bħalma dejjem ngħidu dejjem ivarja minn ġurnata għall-oħra u allura inti tibda tara t-trend ta' kif ikunu sejrin il-każijiet. Hija ċara li n-numru ta' każijiet huwa qtiela l fuq, simili wkoll bħal pajjiżi oħrajn u simili wkoll bħalma dejjem ukoll ħabbret li CDC ukoll li issa la darba jibda tidħol ukoll l-istaġun tax-xitwa nibdew naraw ukoll iż-żieda tila l fuq. L-iktar ħaġa importanti hija li aħna din iż-żieda li hija mistennija li jkun hemm kemm jista' jkun dejjem ma nħallux titla' l fuq kemm ħafna. U allura il-mezzi ta' mitigazzjoni li aħna daħħalna u l-mezzi ta' kontroll fosthom l-użu tal-maskri li huwa importanti ħafna u anke l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa dejjem tajt kemm huwa importanti li aħna nużaw il-maskri biex aħna nkunu qegħdin innaqsu l-firxa. U tnaqqas il-firxa billi inti l-maskri tkun tużhom u tużhom tajjeb, però mhuwiex il-maskri biss imma il-mezzi kollha li għandna bħala mitigazzjoni u kontrolli kollha kemm huma jkunu qegħdin jagħtu kontribut ukoll. U allura aħna rridu nkunu ta' kuraġġ li nibdew naraw li l-miżuri nkomplu nimxu magħhom biex la nafu li l-każijiet ħajkun qegħdin jiżdiedu kemm jista' jkun ma jibqgħux jiżdiedu bis-saħħa li jkun propju previst. U allura importanti li kulħadd dejjem jibqa' jsegwi dawn il-miżuri. Jekk inħarsu lejn is-7-day moving average għal din il-ġimgħa konna qegħdin naraw li kellna average ta' 128. Bħalma rajtu kellna dak il-peak tal fuq minn 200 każ f'ġurnata minnhom, però l-average kien ta' 128 u n-numri jvarjaw, l-importanti li aħna kemm nistgħu nżommu n-numri li huma baxxi. Fakkarkom li kellna xenarju fejn kellna każijiet f'djar tal-anzjani li hemmhekk ħdimna bis-saħħa biex jiġu kontrollati, però f'din il-ġimgħa rġajna rajna li kellna 3 homes oħrajn tal-anzjani li propju wkoll kellhom numru ta' każijiet ta' anzjani li ġew affettwati permezz tal-COVID. Infakkarkom li aħna fid-djar tal-anzjani kollha jibqgħu jiġu ttestjati anke f'dawk fejn ma kien hemm xejn kemm huma kif ukoll l-istaff kollu u allura hekk aħna skoprejna li kien hemm dawn it-3 homes li kien qed ikun hemm numru sostanzjali ta' persuni kemm residenti u kif ukoll staff li ġew affettwati
bħalma qegħdin taraw hawnhekk din iż-żieda u dawn il-każi li huma pożittivi jkunu qegħdin immexxuhom propju għal Good Samaritan Home, għal Good Shepherd Home. Clusters ukoll, kellna numru ta' clusters jekk inħarsu lejn il-każijiet li kellna mill-analiżi tagħna li nagħmlu qegħdin naraw li għandna dik ix-xenarju fejn il-maġġor parti tal-każijiet qegħdin ikunu każijiet fl-istess dar fejn inti għandek persuni li jkunu pożittivi u mbagħad ikun diġà kellhom exposure lill-kumplament tal-familja tagħhom u anka li huma jkunu qegħdin jinfettaw lil xulxin. Hemm il-mezzi li nistgħu nieħdu nfakkarkom li kemm nistgħu nippruvaw nużaw li jkun hemm kamra tas-sodda li tkun propju għal dak il-każijiet li jkun pożittiv fid-dar tiegħek stess tuża kmamar tal-banju li jkunu differenti fejn huwa possibbli biex nevitaw kemm nistgħu il-riskju li tiġi trasmessa anke fid-djar tal-persuni infushom. Però ħafna drabi dan ikun diffiċli u allura dan huwa riżultat ta' dawn il-każijiet li qegħdin naraw. Ġieli konna każijiet fejn inti tara li jkollok persuna pożittiva waħda fid-dar u l-oħra ma jkunux ittieħdu. Dan huwa fenomenu li qiegħed jidher ċar anke anke r-riċerka u anke l-epidemioloġija li qegħdin naraw minn barra minn Malta fejn ikun hemm nies li ma jkunux qegħdin iferxuha daqshekk lil ħadd ieħor. U ma taffettwa wkoll il-miżuri li jittieħdu fid-djar. Post ieħor fejn qed ikollna l-iktar każijiet ukoll li qegħdin jiġu trasmessi minn persuna l-oħra simili bħal dak li konna qegħdin naraw dan l-aħħar huwa fuq il-postijiet tax-xogħol. U hawnhekk qegħdin naraw li numru ta' clusters kienu qegħdin jiġu mill-postijiet tax-xogħol u nerġa' nappella li aħna wkoll għandna pubblikati l-standards li qegħdin fuq il-website tagħna, nappella lill-employers biex iħarsu lejhom u jsegwuhom għaliex dak huwa l-aħjar mezz li jistgħu jkunu qegħdin jevitaw li jkun hemm trasmissjoni fuq il-post tax-xogħol. U waħda mill-iktar affarijiet importanti nerġgħu ngħidu wkoll li f'dawk il-postijiet ta' xogħol li jistgħu persuni jkunu qegħdin il-nies jinkoraġġuhom li jaħdmu propju mid-dar fejn tista' din hija pożizzjoni importanti ħafna li inti tkun qiegħed tnaqqas in-nies li qegħdin fuq il-post tax-xogħol u allura hemmhekk inti tnaqqas ir-riskju ta' trasmissjoni minn persuna għall oħra. Nappella lill-employers biex fejn hemm tista' ssir din li n-nies ikunu jistgħu jaħdmu fid-dar, allura hemmhekk huwa tajjeb ħafna li dik l-istrateġija tiġi implementata. Għaliex hekk ħajkollna inqas nies li jiġu affettwati, inqas nies li jimirdu mankanti għalik bħala employer, ħajkollok inqas nies li jkollhom bżonn imbagħad jħorġu fuq sick minħabba li jkunu morda huma u li jistgħu wkoll ikollok nies li jkunu f'kuntatt ma' dak il-persuna li konna mpoġġuhom f'kwarantina. Allura din hija importanti għal kulħadd. Għad ikollna wkoll xi ftit clusters relatati wkoll ma' social gatherings u anke każijiet li huma importati. Mit-total ta' każijiet li kellna attivi, dawk in-nies li kellhom bħala l-post ta' lokalità ta' fejn jgħixu, kellna 62 minnhom li kienu minn Għawdex. Jekk inħarsu naqra lejn l-etajiet tal-każijiet li kellna f'din l-aħħar ġimgħa, qegħdin naraw li l-aktar każijiet li huma aktar frekwenti f'din l-aħħar ġimgħa kienu ta' etajiet bejn 25 sena u 44 sena li dawk huma l-iktar li kienu affettwati, però bħalma qegħdin taraw kellna numru ta' anzjani wkoll li qegħdin jiġu affettwati. Fatti jekk inqablu naqra ma x'kien qed jiġri l-ġimgħa l-oħra, qegħdin naraw li rġajna qegħdin nieħdu dik ix-xejra fejn konna qegħdin fiha qabel fejn l-anzjani qegħdin jiġu affettwati wkoll u jekk tqabbel allura dak li qed jiġri dil-ġimgħa mal-ġimgħa tal-oħra qegħdin naraw li propju qed ikollna shift ukoll issa lejn l-anzjani fejn bil-mod il-mod qegħdin jiġu affettwati. U minn hawn nappella lill-anzjani biex nieħdu ħsieb saħħitna għaliex meta ikollok età iktar avvanzata għandek iktar riskju li jekk jaqbdek il-COVID jista' jkun hemm komplikazzjonijiet anke bħalma qegħdin naraw fin-nies li propju jidħlu isptar imma anke mill-imwiet, u allura nappella lill-anzjani li tagħżel fejn inti tmur, fejn inti għandek bżonnijiet li trid tagħmilhom jekk ma jistax jagħmilhom lok ħadd ieħor, għażel fejn inti tmur f'postijiet fil-ħin li ma jkunx hemm ħafna nies, f'postijiet fejn ma jkunx hemm ħafna nies u li anke inti tuża l-mezzi ta' protezzjoni li dejjem tkun libes il-maskra u wkoll iżżomm id-distanza soċjali u l-ħasil tal-idejn kemm huwa importanti. L-età medja tal-każijiet li qed ikollna kien ta' 44 sena. Kien ħarsu lejn l-imwiet
Sfortunatament il-numru ta' mwiet ukoll qiegħed għoli għall popolazzjoni tagħna rridu nieħdu ħsieb propju f'din l-aħħar ġimgħa reġa' kellna 12 każ ieħor li tilef ħajtu u propju kull mewt għalina hija dieqa għaliex hemmhekk rridu nagħmlu ħilitna kollha biex nevitaw dawn l-imwiet. Dawn l-aħħar 12 mwiet li kellna propju din il-ġimgħa, kellna persuna waħda ta' età bejn 50 u 59 sena, kellna persuna oħra bejn 60 u 69 sena, 2 persuni bejn 70 u 79 sena, 6 persuni ta' età bejn 80 u 89 sena u 2 persuni il fuq minn 90 sena. Jekk inħarsu overall każijiet tal-imwiet kollha li kellna, l-ikbar bħalissa età l-iktar li hija komuni hija ta' etajiet bejn 75 u 84 years. Hemmhekk qegħdin naraw predominanza wkoll ta' irġiel li qegħdin imutu. L-importanza li aħna naqbdu l-każijiet kmieni ħafna u għalhekk aħna qegħdin nkomplu nsaħħu t-testjar tagħna kemm bin-numru ta' testijiet li qegħdin nagħmlu u anke bl-aċċessibilità għal dawn it-testijiet. Ġifieri hemmhekk qegħdin taraw in-numru ta' hubs li għandna available aħna biex nagħmlu t-testijiet Ħalluqa, Pembroke, Ormi, Burmarat, Għawdex, Mater Dei, Boffa u anka il-ħabb li għandna fl-ajruport biex aħna nkun nistgħu propju wkoll nagħmlu t-testijiet għal dawk li jkunu ġejjin mill-member countries. U dan it-testjar l-istrateġija ta' testjar hija riflessa ħafna bħalma qegħdin taraw ukoll in-numru ta' testijiet li dejjem qegħdin komplu jiżdiedu kemm f'Malta u anka qegħdin naraw iż-żieda qiegħda tiġri wkoll f'Għawdex. Infakkarkom fil-mezzi ta' prevenzjoni li huma l-għodda li għandna f'idejna biex aħna nkun nistgħu nipprevenu dan il-firxa. Kull wieħed u waħda minna jista' jipproteġi lilu nnifsu u lil dawk il-maħbubin tiegħu billi aħna nkunu qegħdin nippjanaw kif aħna ħanaddu l-ġurnata tagħna. U jekk aħna nżommu dawn il-prinċipji li tallimna f'idejna tal-ħasil tal-idejn, tal-użu tal-maskri u d-distanza li żomm minn persuna għall-oħra, u jekk inti sejjer tixtri dejjem iżomm f'idejk f'moħħok dawn il-miżuri li għandna, inti hemmhekk tkun qiegħed tieħu ħsieb ukoll ta' saħħtek. Id-distanza minn persuna għall-oħra kemm hija importantissima li aħna nsegwuha, nfakru li din hija waħda mill-iktar miżuri li jaħdmu. Fejn għandna l-iktar evidenza li nafu li inti jekk tkun il-bot minn persuna oħra hemmhekk inti tkun qed tippreveni li tinfirex minn persuna l-oħra. U d-distanza ta' 2 metri kemm hija importanti. U nfakkarkom fil-liġijiet li diġà għandna fil-post fejn aħna rajna ma jkunx hemm mass events propju wkoll jiġu kontrollati anka permezz tal-liġi li ma jsirux events barra iktar minn 300 persuna u f'postijiet ġewwa ta' ma jistgħux ikunu iktar minn 100. Fakkarkom ukoll li għandna diversi postijiet ta' entertainment li propju għalaqna, fis-sajf konna għalaqna diskoteks u nightclubs u anka issa għalaqna wkoll il-każini u l-bars. Għaliex hemmhekk rajna li kien sors ta' trasmissjoni ta' dan il-virus. U ukoll minn snack bars u kiosks li dawn iridu propju jalqu fil-11 ta' bil-lejl ma jistgħux jinbih alkohol propju dawn il-miżuri qegħdin hemmhekk biex aħna kemm nistgħu nikkontrollaw dawk is-sitwazzjonijiet fejn ikun hemm iktar riskju. U wkoll fit-toroq u f'postijiet pubbliċi ma jistax ikun hemm iktar minn 6 persuni li jkunu qegħdin ma' xulxin. L-użu tal-maskri, anka l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa qiegħda tagħmel enfasi wkoll fuq l-użu tal-maskri u kemm l-użu tal-maskri jekk inti tużhom anka b'mod li huwa tajjeb, jiġifieri li inti iżżomm il-maskra taħt il-imnieħer il-ħaq u tidħol taħt il-geddum dan huwa importanti ħafna. Però l-iktar ħaġa importanti wkoll hija li ma qogħdux immissu il-maskra waqt li aħna nkunu qegħdin biha għaliex inti tista' propju jekk ma tieħux ħsieb tista' tkontamina lilek innifsek. U għalhekk li aħna ninkoraġġixxu l-persuni li inti la darba ħriġt mid-dar, idealment inti tibqa' biha l-ħin kollu ħalli inti tkun tista' qiegħed tevita li ikollok ukoll trasmissjoni. U propju għalhekk kellna nagħmlu l-liġi biex tkun mandatarja din l-użu tal-maskri ħlief meta inti tkun ħireġ fid-dar tiegħek ovvja u anka fil-karozzi privati, però dejjem ninkoraġġixxu jekk inti ħadd rikkeb il xi ħadd
li mhux parti mill-household tiegħek, tajb ukoll ikollha kemm intkom tkunu qegħdin tilbsu din il-maskra wkoll. U hemm xi eżenzjonijiet li qegħdin ukoll propju fejn tista' inti tneħħi l-maskra temporanjament ovvja biex tkun tista' tikol jew inkella ukoll għal persuni li għandhom xi kundizzjoni medika. Hand hygiene huwa importanti ħafna li aħna nafu bil-hand hygiene nistgħu nevitaw mhux biss il-COVID, nistgħu nevitaw ħafna wkoll l-influenza li wkoll huwa virus li qed jiċċirkola magħna bħalissa manka ikun mistenni li jiżdied propju iżda ma nitlu fix-xitwa, ukoll tip ta' mart ieħor. U allura koraġġanti li naħslu jdejna jew inkella nużaw sanitizer. Barra il-regoli u anke l-miżuri li għandna postom, għandna wkoll il-kontroll biex innaqsu kemm nistgħu it-trasmissjoni minn barra minn Malta. Jekk inħarsu lejn l-epidemioloġija tal-COVID barra minn Malta, hemm pajjiżi li għandhom rati ħafna iktar għolin minn ta' Malta u allura importanti li aħna wkoll nikkontrollaw dawk in-nies li huma deħlin u għalhekk għandna dik il-liġi li la f'posta propju minn Awwissu fejn inti għandna l-amber countries li għandhom positivity rate li hija għolja u allura dawk in-nies aħna nitolbuhom ċertifikat meta jkunu ġejjin Malta jew inkella nagħmluhom propju test x'in ikunu hawnhekk. Infatti din il-ġimgħa għamilna 161 test u minn dawn kien hemm 8 li huma pożittivi u għalhekk s'issa permezz ta' din l-istrateġija li għandna fl-ajruport sa issa qbadna 57 cases. Lan huwa issa li rapid testing li propju diġà wasal Malta u qiegħed bħalissa jiġi offrut ukoll minn Boffa, mill-drive-in li għandna ġa Boffa li propju ġiet illanċjata din il-ġimgħa, ukoll aħna issa nibdew nużaw ir-rapid testing fl-ajruport. U allura dan ħajkun ta' vantaġġ kbir għaliex permezz tar-rapid testing aħna nkun nistgħu iktar nagħmlu t-testjar u nkun nistgħu iktar nolqtu nies li jkunu ġejjin minn barra li jistgħu jkunu pożittivi. Dejjem nfakkarkom li jekk niżviluppaw is-sintomi noqogħdu d-dar nċemplu l-111 għal parir ħalli jekk aħna nkun nistgħu nirranġawlkom ukoll għal swab test. U nfakkarkom li jekk ikolkom messaġġ jew telefonata li intom pożittivi, importanti li intom toqgħodu d-dar u anke l-kumplament tal-familja u tippreparaw ukoll ħalli tgħinu lilna li nkun qegħdin nagħmlu contact tracing billi tiktbu fuq karta dawk il-kuntatti li intom kelkom. Dawk il-kuntatti li kelkom jumejn ma qabel bdew is-sintomi jew inkella jumejn ta' qabel tkun għamilt is-swab test jekk inti m'għandekx l-ebda sintomi. U tajjeb ukoll li anke inti tkun tista' tikkontattja lil dawn in-nies ukoll biex huma jiżolaw ruħhom. Ħalli aħna wkoll meta nċemplulkom tkun qegħdin tgħinuna ħalli jkollkom il-lista lesta u aħna propju nkun nistgħu dawn in-nies navalwaw l-exposure tagħhom u propju wkoll dawk li hemm bżonn ikunu qegħdin f'kwarantina. Nafu li l-izolazzjoni, l-kwarantina u l-contact tracing hija importanti ħafna u li tibqa' u għalhekk aħna qegħdin inkoll nżidu l-risorsi tagħna biex nkun nistgħu wkoll inlaħqu mad-domanda li hemm minħabba żieda tal-każijiet. Propju wkoll biex tgħin il-contact tracing, fakkarkom ukoll fil-contact tracing app COVID Alert Malta li sa issa kellna 81,465 persuni li propju downloadjaw din l-app li jiġi kważi 17% tal-popolazzjoni u allura ninkoraġġikom li dawk in-nies li għadhom ma downloadjawx u għandhom il-mobile jiflaħ din l-app importanti li tiddownloadjawha. Infatti kellna 253 persons li kienu pożittivi u propju daħlu il-code ġal-app u allura hemmhekk tkun intbagħtet dak il-messaġġ li n-nies kienu f'kuntatt miegħu u kellna dawn in-nies ukoll iċemplulna biex jagħmlu t-testijiet. Ringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom. Welcome everyone to the COVID bulletin of today. Yesterday we performed 3,523 swabs from our hubs and we have had 129 cases who are positive. So the total number of swabs we have performed till now is 355,515 swabs. Out of these, we also had 67 persons who actually recovered. So the total number of recovered persons is 4,832. Unfortunately, over this past week, we had another 12 deaths. So the total number of deaths is 73 persons. So the number of active cases currently is 1,988. We would like to
appeal to everyone to continue to adhere to the prevention measures that we have in place, including the physical distancing, which is very important, to stay 2 meters away from each other, the use of the mask, which is important. We have obligations by law to wear a mask whenever you go out of your home, so that we know that it is a measure which can work in combination with other measures that we have in place to reduce the spread, and also the use of hand washing, which is very important in order to continue to mitigate the spread of this pandemic. We know, even from predictions which are coming out from ECDC, that the number of cases are more likely to continue to increase. So we need for each one of us to take the measures which we have in place so that we can reduce this increase as much as we can, and so that we can continue to reduce the burden that this pandemic is causing on everyone. Thank you. Take care. Naddu għal-mistoqsijiet. Good afternoon, Prof. Scoucci. First of all, can you give us the number of cases from homes for the elderly that we've had in the past week? And yesterday, the Prime Minister said that he's confident that the situation is under control and that he said there's no room for a lockdown. What is your position on this? And do you agree that the situation is under control? Thank you. Okay. Mela, bħalma spiegajt, kellna f'dal-aħħar ġimgħa li kellna iżjed każijiet minn djar li tal-anzjani qed jiġu affettwati. Matul dan l-aħħar ġimgħat kien qed ikollna vera ftit każijiet fid-djar, però din l-aħħar ġimgħa rajna li kellna 3 djar propju li ġew affettwati. Jekk inħarsu t-total ta' każijiet li kellna f'dawn it-3 djar, kellna Dar Pinto li propju wkoll kellna numru ta' każijiet u total ta' każijiet f'residenti li kien hemm hemmhekk kien ta' 51 persuna u kellna 14 il-staff li ġie affettwat. Kellna wkoll il-Golden Care fejn total kellna meta bdew jiżdiedu l-każijiet kellna ta' 21 residents u kellna 15 il-staff li ġew affettwati. Ukoll kellna Zammit Club fejn kellna 13 resident u 4 staff li ġew affettwati. Malma għettilkom dawn nkunu qegħdin badnihom aħna peress li aħna qegħdin nagħmlu l-testjar regolari fid-djar tal-anzjani. U mill-ewwel kif nibdew naraw il-każijiet qegħdin jiżdi hemmhekk aħna dawn jiġu mill-ewwel imneħħija minn din dawn id-djar u propju noħduhom f'dik id-djar li propju ġiet imwaqfa issa biex jieħdu ħsieb l-anzjani jew inkella nies li għandhom xi diżabilità. Jekk inħarsu lejn is-sitwazzjoni bħalissa l-Aqda Dinja tas-Saħħa l-ECDC ukoll qiegħda talertja li issa kif jibqa' jiżdied ukoll u tibdew diħlin iktar fix-xitwa mistenni li l-każijiet jibqgħu jiżdiedu. Qegħdin naraw sitwazzjoni li hija ċara anke minn pajjiżi oħrajn x'qed jiġri f'dawk il-pajjiżi, però wkoll importanti li nħarsu li aħna rridu l-miżuri li għandna fil-post rridu nsegwuhom għaliex dawk huma importanti ħafna biex aħna anke jekk ħajkun hemm żieda, għall-inqas iż-żieda ma tkunx qawwija ħafna. Rridu niftakru li rridu nieħdu ħsieb li l-anzjani tagħna nipproteġuhom kemm nistgħu u għalhekk aħna l-linji gwida tagħna wkoll jgħidu li rridu jiġu protetti l-anzjani u kemm jista' jkun jittieħdu l-miżuri fuq dawn l-anzjani u li aħna nkunu preparati bis-sistemi tas-saħħa tagħna li jkollok biżżejjed ukoll sodot u anke l-kapaċità u anke nies li huma trenjati għaliex l-iktar ħaġa importanti li jkollok il-healthcare workers tiegħek li jkunu available għax irridu niftakru li mart ieħor xorta baqa' għaddej u xorta rridu nibqgħu nieħdu ħsiebu. Wara nofsinhar it-tajjeb, Nigel Mifsud minn Television Malta. Leonet, qed tintuża l-frażi miet b'kundizzjonijiet ulterjuri li tideret turta ħafna nies. Għalfejn importanti li tibqgħu tajdu li miet b'kundizzjonijiet ulterjuri għax ħafna drabi diversi jkollhom kundizzjonijiet oħra. Il-terminu vulnerabbli konna nisimgħu ħafna f'Marzu u f'April, tanti li kien hemm anke appell jekk mhux avviż legali sabiex nies vulnerabbli ma joħorġux jekk mhux għal bżonn. Taħseb li huwa l-każ li jkun hemm policy issa li terġa' issir ħaġa simili? Il-press conference ta' bħallum kienet qajjem ħafna iktar kuxjenza lura fi żmien Marzu April.
taħseb li hemm bżonn li tiżdied il-frekwenza tagħha għall-inqas darb'oħra fil-ġimgħa? Fl-aħħar nett, x'inhuma l-aktar affarijiet li qed iħassbuk bħalissa? X'inhuma x'hemm fuq l-lista ta' miżuri li jiddaħħlu f'każ li s-sitwazzjoni tibqa' sejra għall-agħar? Grazzi. Grazzi Nigel. Mela, meta nkunu qegħdin ħarsu lejn dawk il-persuni li mietu minħabba l-COVID, qegħdin naraw li ħafna minnhom bħalma rajtu jkun hemm nies li jkunu anzjani iktar fleta u hemm minnhom min ikollhom kundizzjonijiet, però bħalma tajjeb inti meta inti tikber ħafna drabi ħajkollok dawn il-kundizzjonijiet u għalina kull mewt huwa mewt li rridu naraw kif nistgħu nipprevenu dawn l-imwiet, tajjeb, u aħna namlu enfasi wkoll fuq in-nies li huma anzjani u fuq in-nies li nsemmejt ukoll vulnerabbli. Dawn huma importanti l-enfasi fuqhom għaliex nafu li dawn in-nies jekk jaqbadhom il-COVID jista' jkollhom komplikazzjonijiet li waslu biex persuni jitlu l-isptar u anka li sfortunatament jistgħu jitilfu ħajjithom ukoll. U għalhekk li aħna nagħmlu dan l-enfasi fuqhom. Fuq il-liġi li kien hemm qabel fuq in-nies li huma vulnerabbli li jridu joqogħdu d-dar, dik kienet tajba f'dik ix-xenarju, però ukoll issa qegħdin f'xenarju fejn bħal mettanka fil-bidunet ta' din il-press conference dawk l-anzjani li huma ukoll għandhom ir-riskju la darba inti taf li għandek trasmissjoni fil-komunità, aħna l-appell tagħna huwa li huma joqogħdu attenti dejjem fejn imorru. Ġifri hawnhekk qegħdin nappellaw biex huma jipproteġu lilhom infushom li jekk għandek nies li jistgħu jgħinuhom billi jaħdulhom ix-xirjiet u dan kollu tajjeb. Jekk huma ħajkollhom bżonn joħorġu, idealment huma jaraw fejn ikunu qegħdin joħorġu biex propju jażlu dawk il-postijiet li ħajkun hemm inqas riskju dejjem jipproteġu lilhom infushom. Aħna kellna ħafna appelli wkoll fuq dwar il-press conference, ġifieri bħalissa qegħdin nagħmlu din il-press conference darba f'ġimgħa biex nagħtu aġġornament lill-pubbliku ta' dak kollu li qed jiġri, però niftakru wkoll li aħna ta' kuljum noħorġu wkoll dik l-infografik fuq il-Facebook biex hemmhekk ikun tistgħu l-persuni jkunu jafu eżatti x'inhija s-sitwazzjoni u intom bħala ġurnalisti tkunu qegħdin tmexxuha fuq il-mezzi kollha tax-xandir. Aħna kemm jiena kif ukoll l-istaff ta' dal-COVID, Public Health COVID Team, u anka nies oħrajn li jaħdmu l-isptarijiet u postijiet oħra dejjem nkunu ukoll qegħdin nagħtu l-pariri tagħna u anka komunikazzjoni mal-pubbliku biex dak kollu l-mistoqsijiet li jkun hemm kun nistgħu ngħadduhom ukoll lil kulħadd. Bħalissa li qegħdin naraw hija li dawn il-miżuri speċjalment li daħħalna dan l-aħħar għandna maġġor parti tal-popolazzjoni li qiegħda ssegwihom dawn il-miżuri, però dejjem jibqa' dawk il-ftit li xorta dak li jkun jara kif propju ma jimxix magħhom. Dak huma l-iktar jiena jinkwetawni li inti għandek il-liġijiet qegħdin hemmhekk biex insegwuhom u dawk huma bbażati fuq xjenza li huma miżuri li aħna ħassejna li kienu proporzjonati għas-sitwazzjoni u miżuri fejn kien hemm l-iktar problemi. U allura meta tara nies li ma jkunux qegħdin isegwu dawn il-miżuri u dawn il-liġijiet ikun inkwetanti għaliex dawk il-persuni ikunu huma li jistgħu jkunu kaġun ta' firxa ta' dan il-virus. U allura hekk nappella lin-nies li nimxu ma' leġiżlazzjoni mhux biss għax hemm il-leġiżlazzjoni, imma għaliex nafu li b'responsabbiltà aħna nkun nistgħu propju b'dawn il-miżuri innaqsu l-impatt ta' din il-pandemija. Mi borġ minn Newsbook. Il-mistoqsija tiegħi hemm l-ewwel waħda torbot ma li qal il-kollega però mmur pass oltre dwar il-każ tal-persuna tar-raġel il-bira ta' 54 sena li miet bil-coronavirus. Fl-istqarrija l-Ministeru tas-Saħħa qal illi ir-raġel kellu kondizzjonijiet oħrajn. Però il-familja li tkellmet ma' newsbook.com.mt konfermat illi r-raġel ma kellu l-ebda kondizzjonijiet oħrajn u miet bil-COVID-19 biss, għax ma kellux kondizzjonijiet oħrajn. X'inhi s-sitwazzjoni veru għaliex żgur li min-naħa tal-familja ta' dan ir-raġel anzi kitbet ukoll fuq Facebook il-familja tiegħu illi appellat lin nies biex joqogħdu attenti għax anke min m'għandux kundizzjonijiet oħrajn tista' verament tolqtu jispiċċa vittma ta' dan il-virus. It-tieni mistoqsija dwar x'inhi s-sitwazzjoni fuq il-GoZo Channel hemm ħafna ħaddiema li għandhom il-virus u oħrajn li qegħdin fi kwarantina u persuna oħra li tkellmet ma' Newsbook qaltilna li huma ma mhux qed jitħallew jidħlu fid-dar tal-anzjani biex iżuru lill-qraba
tagħhom. Imma allura minn fejn qed jieħdu l-virus l-anzjani u saqsit li jista' jkun li anzi żgur huwa forsi mill-istaff u mill-carers li jaħdu fid-djar tal-anzjani. Grazzi. Minnom mentlu fil-merti tal-każi speċifiċi għaliex nafu li dawn kollox konfidenzjali. Il-messaġġ huwa li meta inti għandek persuni li għandhom kondizzjonijiet mediċi bħal mart tal-qalb, mart respiratorju, mart li tnaqqas l-immunità u mart ieħor, hemmhekk dak il-persuni ħajkunu iktar friskju li jkollhom komplikazzjonijiet. Però bħalma qed tajjeb inti għandek ukoll persuni li jista' ma jkollhom l-ebda kondizzjonijiet li poġuhom iktar vulnerabilità li wkoll huma jistgħu jekk jaqbadhom il-COVID ikollhom ukoll komplikazzjonijiet. L-iktar li qegħdin naraw imwiet dan l-aħħar qed ikun minħabba COVID pneumonia. Jiġifieri dan huwa virus li jattakka l-organi kollu tal-ġisem, però l-iktar li affettwa huwa l-pulmun. U inti meta għandek pneumonite, hemmhekk ħafna drabi jista' jkollok iktar komplikazzjonijiet u l-kawża ta' mewt minn ħafna minn dawn il-każijiet li qed ikollna qiegħed ikun minħabba COVID pneumonia. Fuq il-djar tal-anzjani wkoll qegħdin naraw li aħna sa mill-bidunet meta bdejna naraw qed jiżdiedu l-każijiet, ħadna l-miżura biex il-persuni li jkunu qegħdin propju fid-djar jiġu protetti kemm jistgħu. U allura aħna wkoll konna ħadna miżura li ma tantx kienet pjaċevoli l-anzjani u n-nies il-qraba tagħhom jistgħu jżuru l-anzjani tagħhom propju mhux billi jkollhom kuntatt fiżiku dirett imma anke daħħalna s-sistema li jarawhom wara l-perspex. Din għamilnija biex innaqsu r-riskju. Però eżatt li wkoll rajna li kellna numru ta' djar tal-anzjani li qegħdin jiġu affettwati għaliex inti jkollok trasmissjoni minn nies oħrajn li jkunu qegħdin jitlu jħorġu. U għalhekk aħna nagħmlu l-testjar kemm fuq l-istaff kif ukoll fuq ir-residenti. U għalhekk l-appelli biex ukoll li kull dar ukoll qiegħda tiġi sekwida wkoll l-infection control tagħna biex il-miżuri ta' infection control fid-dar irridu jiġu propju adirt magħhom ħafna. Għaliex jekk inti ħajkollok nuqqas f'dan it-trasmissjoni, hemmhekk jista' jkollok trasmissjoni wkoll minn persuni ġej minn barra propju għall-anzjani. U allura dak huwa il-mezzi ta' kontroll li jkollna fid-djar. Fuq Gawżoċeni kellna iva persuna li kien pożittiv u hemmhekk ittieħdu bħal kwalinkwa persuni oħrajn fuq kwalinkwa post tax-xogħol li inti tara li l-persuni li jkun pożittiv jiġu iżolat u dawk in-nies li kienu f'kwarantina jiġu wkoll kwarantinati. Nsallim li Prof Gawxi, Marja Franca Lanza minn television. Madwar xahar ilu Malta kienet reġistrata bħala t-tielet l-ar fl-Ewropa fir-rata ta' mwiet. F'daw l-aħħar ġimgħatej kellna żieda sostanzjali, forsi tgħidilna ftit Malta sa kif tinsab f'din rata fl-Ewropa. It-tieni mistoqsija, il-pulizija qed jitolbu biex is-sick leave li jieħdu minħabba l-COVID jitniżżel bħala leave tal-kwarantina. U kif ukoll biex ikollhom l-opportunità li jsir rapid testing. Minn informazzjoni li għandna batulkom xi rridu tweġiba daw risposti u għadhom ma ħadux risposti. Se jiġri fuq il-pulizija. U l-aħħar żewġ mistoqsijiet, kemm hu l-infekter bħalissa, kemm hawn immigranti attivi u forsi tgħidilna fuq is-sitwazzjoni kif tinsab fl-iskejjel. Mela, fuq is-sitwazzjoni ta' Malta meta tqabbel ma' l-Ewropa, l-ECDC toħroġ ta' kuljum update ta' x'inhi s-sitwazzjoni u toħroġ variables li tkun qed tindika fejn huma l-pajjiżi. Infatti, jekk inħarsu lejn dak li jgħidu l-14th day cumulative number of cases per 100,000 population, Malta bħalissa għandna 316. Jekk inħarsu lejn ir-ranking qiegħda it-20th l-20 mir-ranking tal-pajjiżi oħrajn. Biex intik naqra eżempju ta' pajjiżi oħrajn, pereżempju l-iktar għoli huwa l-Belgium li għandu rata ta' 1,631 cases per 100,000 population. Malta għandna 316. U Malta qiegħda il-20th. Però vera qegħdin aħna jekk tqabbilna ma' pajjiżi oħrajn qegħdin tgħid tajjeb, però għalina aħna rridu nagħmlu ħidma tagħna kollha biex kemm nistgħu naqsu din ir-rata. M'għandniex ngħidu isma' qegħdin tajjeb għax propju pajjiżi oħrajn qegħdin aħjar minna, imma bħala Maltin kollha rridu nagħmlu l-ħilla tagħna biex kemm nistgħu aħna nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Jekk inħarsu fuq il-rapid testing,
bħalma semmejna aħna ġibna rapid tests li huma available u dawn ir-rapid tests trid tara wkoll fejn ikun indikat li inti tużhom. Infatti aħna qegħdin ukoll naqbdu ċertu gruppi ta' nies li inti tkun tagħmilhom dak il-regular testing li inti tagħmlu repetitivement biex inti propju tkun qed tara jekk dawn hemm xi gruppi minnhom li jistgħu jkunu pożittivi. U allura wkoll aħna diġà qegħdin nitkellmu ma' entitajiet li huma l-aħjar entitajiet li huma l-iktar tajjeb li aħna nkunu qegħdin nużaw propju dawn ir-rapid testing fuqhom ukoll. Fuq sik jekk ikun ġew kwarantina dak kun hemm dak l-awtoritajiet li huma responsabbli f'dan il-każ li huma mill-pulizija stess, mill-HR tagħhom li jitlu fiha aħna min-naħa tagħna l-obbligu tagħna bħala saħħa pubblika huwa li dawk il-persuni li jkunu f'kuntatt ma' persuna li huwa pożittiv hemmhekk dawk ikunu qegħdin jitpoġġew f'kwarantina u dak il-persuna li jkun pożittiv bil-COVID ukoll ikun qiegħed f'iżolazzjoni. Fuq l-immigranti bħalissa hemm żewġ każijiet li huma attivi li dawn qegħdin propju China House fejn jinżammu l-każijiet pożittivi tal-immigranti. Fuq l-iskejjel bħalissa aħna għaddejjin ukoll bil-komunikazzjoni wkoll mal-iskejjel anke bit-training, għandna wkoll team li qiegħed apposta biex jagħmel ukoll il-contact tracing, ma' kull skola wkoll għandna liaison officer li jekk ħajkonna xi ħadd mill-istaff li nkella xi tifel jew tifla li jkun pożittiv, hemmhekk ukoll nagħmlu kuntatt dirett ħalli hemmhekk ikollna l-assessment li jsir, però qegħdin f'xenarju fejn bħalissa sa issa ma kellniex każijiet fejn kellna trasmissjoni minn tifel għal tifel ġa l-iskola infusa fl-iskejjel primarja jew inkella sekondjarja. Dan huwa minn dak l-informazzjoni li għandna sa issa. Tinti għakunu minn Davin Malta, Prof. Gawġi, issa għaddew ġimatej mill-infurzata tal-liġi tal-maskri. Il-numri baqgħu konsistenti. Kemm inċert li l-miżuri qed jaħdmu aħna maħniex qed nilbsu l-maskri għal xejn, it-tieni mistoqsija fuq il-false positives, fuq il-false positives, kemm inċert li minn daw il-każijiet pożittivi mawx nies li m'għandhomx il-virus u qegħdin f'kwarantina għal xejn. It-tieni mistoqsija kemm mietu nies bl-influenza 2020 sissa u ir-raba mistoqsija ir-reazzjoni tiegħek għal kumment li għadha l-predeċessur tiegħek rigward il-mod eżaġerat kif qed isiru l-protokolls tal-funerali tan-nies bil-COVID. Grazzi ħafna. Mela, jekk inħarsu naqra forsi anke kif spjegajt qabel, dak li qed jiġri kemm Malta kif ukoll f'pajjiżi oħra u anke kif inhu previst huwa li n-numru tal-każijiet ħajbqgħu tilajn. Din nafuha meta tħares lejn anke l-Spanish flu li kien hemm qabel. L-ewwel wave kellna numru ta' każijiet u numru ta' mwiet, però t-tieni wave dejjem kien hemm ħafna iktar każijiet li jkunu pożittivi u anke ta' imwiet. Din hija xi ħaġa li jekk tħares lejn l-istorja f'kull pandemija tiġri hemm diversi raġunijiet għalfejn tiġri hekk. Li huwa previst huwa li n-numru tal-każijiet ikomplu jiżdiedu. U allura il-miżuri kollha li qegħdin nagħmlu mhijiex biss il-maskri li jistgħu jgħinu, m'għandek social distancing, għandek il-hand washing, għandek il-miżuri ta' ċertu postijiet li jingħalqu, li għandek l-standards fuq kull post tax-xogħol, li għandek l-standards fuq postijiet oħra, li dawn kollha flimkien ikunu qegħdin jgħinu biex inti tkun qed timmitiga dak li jkun qed jiġri permezz ta' din il-pandemija. U allura importanti li aħna nibqgħu nsegwu dawn il-mezzi ta' mitigazzjoni u li dawn iridu jibqgħu hemm u ma naqtawx qalbna li forsi naħsbu li mhumiex jaħdmu għaliex il-każijiet baqgħu l-istess jew inkella każijiet baqgħu jiżdiedu għaliex ikun hemm previsti li setgħu kieku m'għamilniex dawn kollu kien ikollna aktar żieda. U allura nħeġġeġ il-pubbliku kollu li rridu nibqgħu nimxu ma' dawn miżur, nibqgħu nimxu mal-użu tal-maskri, l-ħasil tal-edejn u social distancing, ħalli aħna dejjem nkunu nistgħu nimmitigaw dan il-pandemija li qed ikollna qudiemna. Fuq semmejt false positives, bħal kull test jista' ikollok xi false positives jew inkella false negatives, però nafu li l-PCR test li jsir fil-laboratorju kemm is-sensitivity kif ukoll is-specificity ta' dan it-test ikun għoli ħafna allura ir-riskju li jkollok xi ħadd li huwa false positive jew inkella false negative dan ikun ħafna inqas. U allura inti importanti li kull min ikun pożittiv dan
dejjem irid xorta jibqa' f'kwarantina, f'izolazzjoni għaliex iċ-chances li dan ikun pożittiv huwa pożittiv. Ġieli qegħdin naraw nies li jkunu pożittivi llum, mbagħad huma minn jeddhom jerġgħu jippruvaw it-test jumejn wara u joħroġ negattiv. Qegħdin jiġru dak ma jfissirx li dak il-persuna ma kienx pożittiv għaliex aħna nafu li inti t-test jaqbad isir pożittiv skont ma jkollok viral load inti meta tkun qiegħed tagħmel it-test. Fuq l-imwiet tal-influenza s'issa m'għandniex l-informazzjoni li bħalma nafu l-istaġun tal-influenza għadu bidu ħafna, għadu fil-bidunet u bħalissa aħna wkoll għandna sentinel surveillance għaddej ukoll fuq l-influenza biex aħna ikollna t-tobba b'sentinelli ġifir numru ta' tobba fil-komunità li jkun qegħdin jirrapportawna dawk il-każijiet li jkunu simili ħafna tal-influenza. Niftakru li din is-sena għandna wkoll il-COVID li hemmhekk kun trid tara kif tagħmel ukoll distinzjoni u anke aħna dalwaqt ukoll nibdew ukoll it-testjar ukoll permezz għall-influenza wkoll. Fuq il-funerali kien hemm anke xi komunikazzjonijiet u anke fil-medja fejn kien hemm propju funeral fejn dawk in-nies il-kommissjonanti kienu qegħdin propju jilbsu PPE. Nagħmilha ċara li min-naħa tagħna bħala awtoritajiet tas-saħħa pubblika aħna imxejna fuq il-regoli u anke l-linji gwida li ħarġu l-għaqda dinija tas-saħħa fejn tgħidlek li jekk inti għandek persuna li miet bil-COVID dan il-persuna jitpoġġa ġa body bags u mbagħad jitpoġġa ġa t-tebut. U hemmhekk imbagħad allura ma jkunx hemm iktar riskju meta inti għandek dan it-tebut. U għalhekk propju meta ħarġet din l-linja gwida aħna propju tajna l-permessi wkoll li jistgħu wkoll jibda jsir il-quddiesa propju fil-Knisja. Però m'hemm l-ebda bżonn li jintlibes il-PPE ħlief il-maskla għaliex ovvja li kull persuni li jitlu fil-Knisja bħal dawk in-nies kollha li jkun qegħdin isegwu l-quddiesa wkoll ikunu libsin il-maskra. Però dik l-inizjattiva ma kienieċ skont il-linji gwida tagħna u ma nħarġu l-ebda istruzzjonijiet biex jintlibsu l-PPE min-naħa tal-awtoritajiet tas-saħħa. Good afternoon. I'm Laura Kalea Mold today. I just have two questions. The first is that I've been informed that you and Dr. Emilio met prison authorities and that the meeting ended with Prison Governor Alex Daly abruptly leaving the meeting. Division 19 has 40 inmates. One of them is COVID positive and has been left inside the dormitory. My question is, how many inmates are at CCF are positive and how many are in quarantine? And what have you recommended to curb the risk inside prison? And also, when is the second batch of influenza vaccines arriving? Because it was supposed to arrive on 1st November. Thank you. Fuq CCF aħna sa mill-bidunet konna qegħdin niltaqgħu mal-awtoritajiet tal-ħabs ukoll biex ngħinuhom ukoll jaraw li jkollhom il-pjan li jkun f'postu biex inti jekk ikun hemm xi każijiet għaliex hija institution ukoll fejn inti jista' jkollok firxa u hemmhekk ukoll jista' jkollok każijiet allura jistgħu jiġu trasmessi lil ħaddieħor. U hemm il-miżuri meħtieġa biex kemm hemm screening, kemm hemm il-mezzi ta' prevenzjoni u anke hemm area fejn dawk il-persuni l-inmates li jkunu pożittivi propju jkunu qegħdin hemmhekk ukoll. Fuq l-influenza vaccine aħna bħalma rajna kellna 100,000 doża li propju dawn mill-ewwel ingħataw lil persuni li ġew nfakkarkom li snin ta' qabel aħna konna nġibu dal-ammont ta' influenza vaccines u li kienu jingħataw fi staġun sħiħ tal-influenza. U palissa qegħdin nistennew li jkollna iktar vaccines biex aħna nkomplu propju nagħmlu rollout tal-influenza vaccination. Yes, Drea Margaret from Malta Independent. Two questions, if I may. One regarding the Good Samaritan Hospital. At the beginning of the week, there were only 23 cases, and now there are 59. What are the conditions of these patients, please? And a little bit more information, if the conditions of these patients get worse, do they stay there? Are they taken to Mater Dei? What happens? And the second question, if I may, please, is on the flu vaccine. As we have been told, the first batch was available for people with chronic illness, people aged over 55.
excuse me, and children under the age of 5. But the Malta Independent have received a number of messages from vulnerable homebound senior citizens who are telling us that they were left out and were not provided this flu vaccine. They informed us, that they had been given a date and a time when someone would come to give them the flu vaccine, and no one came, and they had a phone call that the vaccine ran out. What happened in this situation? And will these vulnerable people be receiving the next batch of the flu vaccine? Thank you. Mela, fuq l-isptar dan propju ġim waqqaf għaliex aħna konna tallimna mill-ewwel xenarju fejn kellna dar waħda speċifikament u anka oħrajn ma fejn kellha numru kbir ta' anzjani u ħassejna l-bżonn li ikollna post fejn jekk ikun hemm anzjani li jgħixu f'institutions li jkunu pożittivi huwa aħjar li inti taħroġhom minn dik id-dar li s-soltu jkunu fiha u mpoġġuhom f'posti ieħor fejn propju huma jkunu cohorted flimkien, imma anke fejn ikun hemm il-kura medika li propju jkunu qegħdin jingħataw. Infatti dan il-post huwa liċenzjat bħala long term facility fejn propju jistgħu jingħataw il-kura li hija meħtieġa. Hemmhekk ġifieri hemm il-kura medika li hemm bżonn, però jekk huma jkollhom bżonn kura li tkun iktar il-persuna nħossu li għandu iktar aħjar ikun qiegħed l-isptar tagħna bħal pereżempju jkollu bżonn jidħol l-intensive care unit, dak huwa biss available fl-isptar tagħna, hemmhekk ukoll jiġi trasferit dak il-persuna taħt il-kondizzjonijiet kollha ta' protezzjoni li xikun pożittiv u jiġi trasferit propju ġal-isptar. Kif qed tajjeb inti fil-bidu tal-ġimgħa kellna fuq 20 persuna, però issa peress li kellna dawk il-djar fejn kien hemm numru ta' każijiet li ġew affettwati dawn ġew trasferiti. U bħalissa għadna qed nittrasferixxu wkoll iktar każijiet li kienu pożittivi minn tal-bieraħ propju llum qegħdin jiġu trasferiti u hemm il-kapaċità propju li anka dal-isptar ikollu iktar ukoll faċilità ta' sodod biex aħna nkun nistgħu nilħqu propju mad-domanda li jkollna. U aħna ħassejna li kemm min-naħa ta' kontroll tal-spread ta' dan il-COVID fil-djar tal-anzjani manka bħala kura jkun aħjar li jkunu qegħdin f'dan il-post. Dak huwa l-iskop kollu li propju ftaħna dan il-post. Fuq il-flu vaccine, bħalmet aħna ġibna aħna ordnajna 200,000 u l-ewwel batch ġew 100,000 u dawn il-poplu dawk in-nies li kienu l-iktar li huma vulnerabbli ġew beħġarhom ħafna iktar milli kienu jiġu s-soltu. Jiġifieri hemmhekk turi l-nies darba propju fehmu l-impatt ta' x'tista' tagħmellek pandemija, l-impatt x'jista' jagħmellek bħala mikrobu u anke fehmu kemm tilqima tista' tippreveni u għalhekk ġew beħġarhom. Nafu li għatem nis li għadu maħadux din it-tilqima, speċjalment dawk in-nies vulnerabbli u dawk jkunu prioritized l-ewwel darba aħna propju ikolna il-vaccines li jerġgħu jiġu. Nsellem lek Professor Gawci, x'in il-pożizzjoni tal-awtoritajiet dwar is-safar għal btajjel? Ġifieri f'Diċembru issa dal-waqt ġej il-miliet u hija kważi normali li dak li jkun jagħmel btal anke qasira. Nafu li hemm il-miżuri ta' mitikazzjoni fl-ajruport fuq l-ajruplani, imma l-pożizzjoni u l-parir tagħkom x'inhu u jekk intom kontra għaliex. U nafu wkoll li aċċettajtu għajnuna u ngħatajtu l-għajnuna anke minn entitajiet fejn jidħol l-intraċċar tal-kuntatti. X'tib ta' għajnuna qegħdin taċċettaw biex forsi kulħadd bil-mod li jista' wkoll jagħti semu apparti li jsegwi ovvjament ir-regolamenti. Iva, fuq l-vjaġġar bħalma semmejt inti wkoll għal-holidays qegħdin naraw xenarju fejn il-persuni huma aħna qed intukom l-informazzjoni kollha meħtieġa anka tista' tara wkoll il-pajjiż f'liema xenarju jkun qiegħed tista' tara wkoll l-aħbarijiet li wkoll jagħtu dettalji rendikonti ta' ċertu pajjiżi li bħal medna qabel hemm sitwazzjonijiet fejn it-trasmissjoni qawwija ħafna iktar milli għandna trasmissjoni hawn Malta. Alla l-appell tiegħi huwa li l-persuni jkunu huma għamlu l-assessment tagħhom qabel huma ma jiddeċidu jekk humiex ħajmorru f'postijiet oħra humiex ħajsifru. U anke d-deċiżjoni din ukoll tista' tiġi diskussa mat-tabib tagħhom speċjalment dawk in-nies li huma għandhom kundizzjonijiet mediċi. Vera li fl-ajruporti, fuq l-ajruplani ittieħdu il-miżuri kollha li jistgħu jittieħdu biex kemm jista' jkun titnaqqas ir-riskju ta' trasmissjoni propju fuq l-ajruplani.
anka bluzu tal-maskri, strettament li kunem temperaturi, aħna namlu checking ta' temperaturi anka qabel ma joħorġu mill-ajruport tagħna barra l-dawk li huma deħlin biex hekk aħna nkun nistgħu nipproteġu minn dan it-trasmissjoni li jista' jkun hemm. U allura nappella lin-nies li jagħmlu assessment tajjeb tagħhom infushom fejn ħajmorru jekk iddeċidu l ħajmorru u anka tal-kundizzjonijiet mediċi li għandhom huma u anka prevista li nafu il-fejn sejrin bil-COVID bħalissa. Fuq lajnuna minn diversi entitajiet, iva bħalma rajna il-numru ta' każijiet żdiedu, it-tim tagħna u li kellna ħafna tobba li ġew jgħinuna, kellna nurses li ġew jgħinuna, kellna wkoll allied health professionals li bħalissa qegħdin ukoll ingaġġati magħna, kellna ħafna jgħinuna minn ħafna health professionals, però wkoll kellna jgħinuna wkoll minn entitajiet oħrajn. Tajjeb, kellna dawk l-Exer Malta employees, tajjeb, li wkoll issa hemm minnhom li ġojnjawna u anka hemm xi diversi entitajiet oħrajn li urew l-interess li jkun jistgħu jgħinuna. Aħna bħalissa nkun qegħdin nevalwaw il-persuni ħalli naraw xi skills għandhom il-ħiliet tagħhom, ħalli naraw kif jistgħu propju jgħinu lit-tim tagħna. Li żgur li dawn qegħdin jitlu bil-mod il-mod għaliex aħna rridu nitrejnjawhom, aħna rridu nkunu żgur li dawk in-nies li jkunu qegħdin jagħmlu da xogħol ta' speċjalment contact tracing ikunu nies li jkunu trejnjati sew u li jkunu qegħdin jagħmlu x-xogħol b'diligenza kif hemm bżonn. U importanti ħafna wkoll li dawn dejjem ikunu supervised min-naħa tagħna għaliex aħna rridu naraw li l-contact tracing tagħna ssir bid-diligenza dejjem li konna bdejna nagħmlu fil-bidu u bqajna għaddejjin biha. Dak kienu l-mistoqsijiet li kellna minnant il-ġurnalisti li huma l-mistoqsijiet li kellkom ħafna intom il-pubbliku, nerġa' nappella lil pubbliku li aħna qegħdin flimkien nġildu f'din il-pandemija, qegħdin nitalmu minn dawk li qed jiġri f'ħafna pajjiżi oħra, infatti aħna jkollna kuntatti diretti wkoll ma' pajjiżi oħrajn u anka kuntatti diretti mal-ECDC u anka mal-WHO biex dejjem nitalmu anka minn pajjiżi oħra u x'inhu l-aħjar u l-aħħar evidenza u aħna nimxu fuq dik l-evidenza. L-appell tiegħi huwa għalikom il-pubbliku li deħlin fi żmien fejn dieħla iktar l-istaġun tal-influenza, l-istaġun fejn jistaw kol jizdidu iktar il-COVID cases għalla nappellakom li tiħdu sib saħħitkom in ġenerali imma timxu mal-mizuri. Timxu mal-mizuri mux għaxem il-liġijiet imma għalix din ħajkun ta' kontribut biex nikontrollu s-situazzjoni u wkoll biex tipproteġi lilek innifsek u l-dawk li tħobb. Grazzi.